Il-Pulizija ħarket 12 il-kaċċatur dwar kaċċa illegali waqt aktar minn 1200 spezzjoni li saru fl-istaġun tal-kaċċa tar-rebbija għas-Summin. F'istqarrija l-Pulizija spjegat li matul dawn l-ispezzjonijiet li saru mis-sezzjoni tal-infurzar tal-liġi amministrattiva bl-għajnuna ta' 50 pulizija u membri tal-Forzi Armati ta' Malta kien hemm kaċċatur li ġie mħarreg darbtejn u ieħor li nqabad jonsob. B'hekk bi 13 taħrika matul dan l-istaġun li jagħlaq fl-aħħar jiem inħarġu aktar taħkiriet mis-sentejn ta' qabel f'daqqa. Fost l-arresti li saru brabta ma' kaċċa illegali, il-Pulizija arrestat raġel ta' 32 sena wara rapport li fl-inħawi ta' żebbieħ fl-Imġar ġew sparati tiri mmirati lejn ġikonja sewda li hija tajra protetta. Waqt l-arresti jew fil-karozza instabet arma tan-nar immodifikata li kienet ikkargata u moħbija fuq kompartament wara s-sit. Matul dan l-istaġun il-Pulizija konfiskaw 12 senter tal-kaċċa, xbiki għall-insib u Bert Collars. Dan fil-waqt li għadhom għaddejn l-investigazzjonijiet wara diversi rapporti minn għaqdiet mhux governattivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.